l-iktar ħaġa pożittiva bħala poplu fisem 14 Juni nirrappreżentaw kienet naħseb ta' trasport pubbliku li għandha impatt kemm fuq ambjentali, impatt fuq it-traffic u nisperaw li sa' nies jagħmlu iktar użu ta' trasport pubbliku. Naħseb dik waħda mill-flagships li kien f'dal-budget. Ħallew barra oqsma bħal tas-saħħa u l-edukazzjoni fejn hemm nuqqas kbir ta' nurses u ta' għalliema fejn kont din nistennew l-overtime ta' dan nies tal-infermiera, għalkemm it-teachers m'għandhomx overtime se nitkellem fuqhom, l-overtime tal-infermiera jiġi bit-10% ukoll. Ħaġa wkoll li tħallit barra reġgħet il-famuż mekkaniżmu tal-kola. Ilna nitkellmu fl-MCSD li l-famuż il-kola llum ma jirriflettix vera l-għoli tal-ħajja. U bekk ħareġ ir-riżultat ta' 175 li huwa ftit wisq huwa meta tara żidiet kbar li hemm fis-supermarkets u li qed jiġri. Ġifieri konna kieku kellna mekkaniżmu verament jaħdem tal-kola, żgur ma kienx toħroġ żieda ta' €1.75. Dik tara ħaġa wkoll li sfortunatament warbet ma ġietx ittekkiljata f'dal budget. Investiment fl-edukazzjoni u fit-teachers m'hemm xejn biex ħajjar għal dik il-professjoni li hemm tant nuqqas. U min-naħa tal-edukazzjoni u min-naħa tas-saħħa ninsabu disappunti li s-semmiet ħajkun hemm binja alternattiva u Kermen u mill-informazzjoni li għandha l-MUMN dil binja alternattiva ħad tkun lukanda.